Studenti, istituzzjonijiet edukattivi, għaqdiet ambjentali kif ukoll entitajiet pubbliċi ser ikunu jistgħu jibbenefikaw mill-Fond tal-Akwakultura li lan tiegħu huwa li jsaħħaħ l-iżvilupp sostenibbli tal-industrija akkwatika f'Malta u jappoġġja r-riċerka marittima. Dan il-fond twaqqaf wara emendi legali fl-2023 fejn il-kontribuzzjonijiet li l-operaturi tal-akwakultura jagħmlu kull sena lid-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura għal permessi u konċessjonijiet imorru dirett f'dan il-fond speċjali. Dan ifisser li kull sena madwar 90,000 euro jerġgħu jiġu investiti lura fis-settur. Il-fond huwa interessanti ħafna għaliex huwa fond ta' riċerka fejn is-sajjied jista' juża dal-fondi biex jagħmel riċerka pereżempju x'tipi ta' snanar illi hemm snanar tal-fekruna biex ma tinqabadx il-fekruna u iktar anki fuq il-kwalità tal-ħajja tal-ħut ħalli jkun hemm anki sforz inqas għal taqbid f'ċertu speċi ta' ħut sabiex anki jkun hemm inqas ħela ta' fuel. Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alisha Buġija Sajd qalet li dan il-fond mhuwiex biss wieħed ta' finanzjament imma ta' opportunità. Qalet li dan is-settur jista' jkun pilastru ċentrali tal-ekonomija blu tal-pajjiż b'aktar sostenibilità, innovazzjoni u impatt pożittiv fuq l-ambjent. L-applikazzjoni tal-proġetti relatati ma' dan il-fond jgħalqu fil-25 ta' Lulju.